fl-ġeji immissa sanħanċedi il-linja l-ura bejn il-kollegi tiegħi fit-teatru. Grazzi. Dawl-laħar jem jiet min duna lem xiħħaġa et tifni ma dekx kif kon tiċċajta u timbex lil min ikun dejk forsi għaliex għadni ma drajċ narak minajr ma tajt kelma ma drajċ il-biża fajni ma wadek ma tkun qatt għaliex dejk li l-issib jekk warrab kulħadd jidni b'qarrib it-triq nimxu flimkien la tibsax dejk nibqajn lura f'snin kont intli miegħi waqgħet meta mdejja kont intajtni dejk u magħhom spalla biex fuqha nistrieħ jum wara jum qiegħed narak tiddajjef qalbek maqtuwa f'għajnejk m'hemm xejn jifuġi ma waħdek ma tkun qatt għaliex dejk li l-issib jekk warrab kulħadd jibni b'qarrib it-triq nimxu flimkien la tibsax dejk nibqajn ħadd il-lud bissim il-mart ma ħallik xkwiet ħallik kawl tol fuq fiskin it-triq nimxu flimkien la tibsax dejk nibqajn Professor Ġampolu, grazzi. Professor. Għas tistenna minn Żagħżugħ li kant ifhimni. Lingwa Maltija jasabi ħafna biex tiġi. Ħafna, u dik l-espressjoni kif toħol. Ma kif bil-grin ta' Pistilli għandek, laqas tobsor. Laħi kanta bil-Malti, sibtek ħat għamel xi verżjoni ta' xi kanzunetta. Ħana hija kollox hu importanti, I mean naqra lingwa Maltija u ċertament naqbenija. Ekku, ekku. Il-pajjiż, naġifieri iktar pajjiż oħra persu l-Italja kemm kantaw huma kburin bil-lingwa tagħhom, ġifieri hu importanti. Veramente, prosit. Prudu pari, prudu pari. Ixi uħom il-sena t-tajba, jikom il-kod. Insomma, kuħar għet jgħajt il-sena ħat... ħat ispiċa da' s-sena si uħra, let? Ara ma t-iddox. Ux! Taf xin id-data, u? Le, għad ma t-fada, le. Wieħed 20. Taf xin id-data. Ux! Xin id-data? Eluq snini. Il-birthday tijak! Oh my god! Il-dini għad t-spicċa bil-birthday taħħa, ma nax taħħu. It can be the first word. Bil-wihi t-għu xejn? Mux tenzo għizman kina t-għu xejn. Tinta tkun. Ule? Mela, għawa, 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 għawa,